Għad-9 sena konsekuttiva se jerġgħu jsiru l-klassijiet ta' reviżjoni tal-eżamijiet tal-O-Levels bla ħlas għall-istudenti li se jpoġġu għar-risjiet f'Settembru li ġej. Il-klassijiet ta' reviżjoni li qed jiġu organizzati permezz tal-proġett Youth Guarantee u madwar is-suġġetti tal-bioloġija, l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Fiżika. L-istudenti li applikaw jistgħu jattendu kemm online kif ukoll b'mod fiżiku fl-Iskola tal-Lily of the Valley fil-Mosta fil-Kulleġġ San George Prega fil-Blat tal-Bajta, l-Emkastra ħal-ġdid jew fir-Raba ta' Għawdex. Jistgħu jażlu li jattendu għal massimu ta' 3 suġġetti li jinkludu l-għażla ta' suġġett wieħed tax-xjenza. Fil-binja tal-Jobs Plus, One News tkellem mal-koordinatur tal-proġett Franco Beyer li spjega kif mill-bidu tagħhom fl-2014 sissa dawn il-klassijiet għenu lil aktar minn 5,000 student u taw riżultat favorevoli sena wara sena. Bejn wieħed u ieħor kull sena jkollna madwar 800 student u studenta illi jattendu dawn il-klassijiet imqasmin fuq iċ-ċentri kif għandna kif tkellimna. Mid-dejta li niġbru wara l-eżamijiet, dawn il-klassijiet l-istudenti li jattendu għalihom ħafna studenti iġibu riżultati pasmak biex ikomplu jistgħu l-istudji tagħhom fis-sena skolastika li tkun għadha ħatibda f'Settembru. Il-klassijiet se jibdew fil-25 ta' Lulju jibqgħu għaddejjin għal 5 ġimgħat sal-aħħar ta' Awwissu. Studenti ta' bejn il-15 u l-24 sena li ġabu marka 6, 7 jew li kienu markati bħala assenti f'xi wieħed mill-5 suġġetti ewlenin huma eliġibbli biex japplikaw għal dawn il-klassijiet. Franco Beyer spjega li l-għalliema kollha tal-klassijiet ta' reviżjoni huma kwalifikati. L-għalliema huma kollha għalliema kwalifikati, għalliema li fis-sena skolastika matul is-sena skolastika kunu qegħdin jagħmlu fl-iskejjel sekondarji tagħna. Jidher li din is-sena għandna qrib 80 għalliem li ser ikunu mqasma fuq dawn iċ-ċentri. Kull student jattendi għal 3 lezzjonijiet fil-ġimgħa. 3 lezzjonijiet ta' sagħtejn kull lezzjoni u dawn il-lezzjonijiet idumu għal 5 ġimgħat. Il-massimu ta' studenti f'kull klassi huwa dak ta' 10 sabiex tingħata attenzjoni individwali. Kull student jingħatalu wkoll set ta' karti tal-eżamijiet ta' snin ta' qabel b'xejn. L-istudenti jistgħu japplikaw online billi jżuru www.jobsplus.gov.mt/revision classes. L-applikazzjonijiet jagħlqu t-3 sa 10 ta' Lulju fl-10 ta' filgħodu.